marċi li nkun jien li nxejjaħ l-istazzjon. U ma saritx qabel għaliex sfortunatament irridu ngħidu li il-numru ta' preżentaturi fix-xena tagħna tan-numru stazzjonijiet li għandna huwa pjuttost numru limitat. Però kienet diffiċli għalija li kont l-ewwel wieħed mill-Borġ Bonaċis illi għad ħanamel stop jien u ħammur xi ħaġa kompletament differenti. Tlat li lamp, għamilt it-testijiet u mbagħad kien ir-riżulta li kelli l-linfoma. Jiena it's a mild cancer u qatt ma smajt bih qabel. Kien fl-istess sitwazzjoni tiegħi li kien b'saħħtu u tlifnieh. Kien hemm nies li saħansitra ġew id-dar jagħmlu li kuraġġ u tlifnihom xarejn wara. Kollha ħbieb tiegħi da. Però dik hija l-ħajja. Però kien mument daqsxejn challenging għal fatt li jiena rrid inkun professjonali biżżejjed illi nagħti il-101% tiegħi. L-interess fil-Ganotel kienu ħafna nisa kienu jagħtu l-korsijiet u ħafna jmorru jitgħallmu, jiena tħammur ma' grupp ta' nisa nitgħallem il-Ganotel. Jiena meta spiċċajt mill-Magic imbagħad rid nagħmel statement ieħor biex niċċara s-sitwazzjoni u l-aħħar sentenza tiegħi kienet I'm not done yet. Carlo Borġ Bonaċi, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.